Vittma oħra fit-toroq Maltin, traċedja f'nofs tal-lejl illi ħalliet raġel mejjed u ieħor jissielet għal ħajtu. Kollox seħħ fis-sigħat bikrin tal-ħamis filgħodu meta Ian Camilleri, sewwieq ta' mutur li kellu 39 sena, spiċċa miet meta baqa' dieħel bil-mutur tiegħu f'karozza li skidjat. Il-każ seħħ fit-triq li minn Paċeville twassal għal Kappara fid-direzzjoni tal-Mini ta' San Ġiljan. Bil-pulizija malli waslu fil-post isibu żewġ karozzi u żewġ muturi maħbutin. Fil-fatt, involuti f'dan l-inċident fatali kien hemm vettura tat-tip Suzuki misjuqa minn raġel ta' 35 sena mill-Etjopja, vettura tat-tip Honda Accord misjuqa minn raġel Sirjan ta' 24 sena residenti Ħażebbuġ, mutur tat-tip BMW misjuq mill-vittma u mutur tat-tip Triumph illi kien misjuq minn raġel ta' 40 sena. Min sħarriġ preliminari li sar irriżulta li sewwieq ta' Suzuki skidja u ftit wara il-mutur tal-vittma li kienet isuq fl-istess direzzjoni ħabat mal-karozza. Ftit ta' sekondi wara il-mutur ieħor skidja wkoll. Is-sewwieq tal-Honda min-naħa tiegħu prova jevita l-impatt iżda ħabat ma' barrier. Fil-post, is-sejjaħ tim mediku li ta' l-ewwel għajnuna imma sfortunatament Ian Camilleri li hu minn Birkirkara ġie ċertifikat mejjed mit-tabib tal-emerġenza. Dan fil-waqt li s-sewwieq tal-mutur ieħor ittieħed b'emerġenza l-isptar Mater Dei fejn ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi serji u jinsab fil-periklu tal-mewt. Intant, f'inċident separat, raġel ta' 23 sena residenti n-Naxxar kellu jittieħed b'emerġenza l-isptar Mater Dei u qed isofri minn ġrieħi serji wara l-iskidja bil-mutur tiegħu u baqa' dieħel f'karozza pparkjata. Il-każ seħħ fi triq Leli Falzon, in-Naxxar l-4 filgħaxija. Biż-żewġ każi ġie infurmat il-Maġistrat tal-Ansa Viktor Għaxaq li ordna li ssir inkjesta filwaqt li ħatar diversi esperti biex jassistuh. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dawn l-inċidenti għadhom għaddejjin.